Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' Fino, CMYK Advertising, Nestle, Autopaint International, Logo Graphics, WasteServe, Angelika Xikluna, Alcott, Agenda Bookshop, Paparazzi 29 Restaurant, Candelicious u Twisties. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Baċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fih dan l-Emcast. Hej, nilqawkom għal Int min int, sena oħra ta' dan il-programm din is-sena b'differenza li se nkunu qegħdin nikkonċentraw fuq id-dinja diġitali, se nitkellmu dwar social media, influencers, memes, insomma, dak kollu li jżommna waħlin mal-internet. Ħafna minnkom smajtu dwar YouTube, imma x'inhu eżatt? YouTube huwa pjattaforma li tħallik tesprimi lilek innifsek u nies oħrajn jiġu mnebħa mill-videos tiegħek. Fuq YouTube tista' tieħu gost billi tara videos tad-daħk. Jekk trid iżżomm ruħek informat, hemm ħafna videos tal-aħbarijiet reċenti, m'hemmx limitu għal kreattività fuq YouTube u jekk għandek idea tajba, hemm ċans li tagħmel naqra flus ukoll. YouTube iħallik taċċessa d-dinja kollha mill-kompjuter tiegħek. Bħalma rajtu llum il-ġurnata huwa faċli li ssib il-kontenut u anke x'andru permezz ta' YouTube. Toqgħodux tinkwetaw, f'dal-programm mhux se nkun waħdu se jkollna wkoll il-mistednin. U t-tim ta' Int min int tagħmel ġurnata isegwi dan-ewwel mistieden li se jkollna. Mhux se ngħidilkom x'ismu, araw intom taqtaw x'minhu. Jew min hi. X'taħsbu tajtu minnu jew minni? Il-leħja hemm għada, nilqgħu magħna fl-istudio għandu aktar minn 11,000 follower fuq YouTube, Daniel Dean Kingswell. Hello. Kif int? Kollu sew, Frank, kif inti? All right, qed niltaqa' miegħek bħala YouTuber issa inti. Yes. Però kuj kollok tajdli kif bdejt bħala YouTuber? Kif bdejt? Bdejt għax tħobb tidher jew? Le, not really. Amma bdejt as such, din dejjem kont wieħed inħobb neditja u nċajta għek bil-videos, meta kont zaħir dejjem meta kellet web b'xi kamra fedejja, dejjem nipprova neditja xi ħaġa. U malli kbirt naqra u rajt li m'hemmx ħafna content bil-Malti fuq YouTube. YouTube kien għadu jibda. Eżatt, in a way. I mean, jiena naħseb l-ewwel video li tellajt kien naħseb xi 2016, 2017 xi ħaġek. U
qatt ma kien hemm channel bil-Malti li japplodja content bil-Malti biss u għet ħaniprofa nagħmel xi ħaġa jiena u provide in my own way biex niftehmu u vera it picked up u r-respons tal-ewwel video vera kien kbir, allura minħabba dak spiċċajt nagħmel iktar u iktar. Il-challenge dejjem hi x'content ħattella, l-kontenut minn fejn ħaġġibu. Allura ispirazzjonijiet biex tajt ħadd ikkrea l-kontenut tal-YouTube. Minn fejn jiġu? Ifhem, ħafna minnu current events, affarijiet li jiġru fil-politika u affarijiet hekk dawk jgħinu ħafna. U ikun hemm YouTubers oħrajn li jagħmlu xi parody video ovvjament bl-Ingliż u tieħu xi idejat minnha u taħseb kif tista' tespremiha bil-Malti. Allura naħseb dik kienet l-iktar focus li kont nibda l-inqas fil-bidu. U allura fil-fatt dik xi ħaġa li ridna nsaqsuk l-idea tal-videos satiriċi bil-Malti. Il-brief li tajt li rekin nifsek li għattorajt jien ħanibda nagħmel hekk. Kien hemm xi ħadd partikolari li kienet jagħmel xi ħaġa simili barra minn Malta li għattorajt hemm bżonn nagħmlu di verżjoni Maltija jew inkella kienet idea kompletament tiegħek. Ifhem, il-fatt li qbad video ta' xi ħadd ieħor u kompletament biddilt il-fema tiegħu jien dejjem rajta xi ħaġa tħaddaħ. Imma as such jiena rrid nagħmel xi ħaġa li Malti ħajaraħ u jgħid l-allu dan vera xi ħaġa Maltija, xi ħaġa li Malti jista' jaraħ u jitħaq għax he can relate to it, dak it-tip. Issa meta bdejt inti fuq YouTube, kemm kien hemm YouTubers oħra Maltin li kienu qegħdin fix-xena, ġifieri basically qed nipprova ngħidlek kemm tħossok li inti wieħed mill-front runners f'dak kollu. Ifhem, kien hemm YouTubers oħrajn li naf nista' nsemmi ma jagħmlux content Malti, imma kienu YouTubers u kellhom ħafna suċċess minn subscribers barranin. Naf li kien hemm Stella Cini, for sure, di kellha għandha ħafna subscribers, u kien hemm Grande li bħalissa fil-fatti huwa l-iktar subscribed f'Malta. Ovvjament il-content mhuwiex Malti huwa bl-Ingliż u internazzjonali, kulħadd jista' jifhimha. Issa jiena il-pjan tiegħi ma kienx biex nilħaq xi miljun subscriber u l-full time tiegħi jkun YouTube. Jiena saċ rid nagħmel affarijiet bil-Malti għax kienu xi ħaġa differenti għalija milli nifoka fuq affarijiet bl-Ingliż biex nikkrea xi ħaġa naqa' differenti than what's already there on YouTube. L-aħħar ħaġa, YouTube adattat l-iktar għal content creators indipendenti jew inkella YouTube taħseb li huwa ddisinjat l-iktar għal big corporate companies? Ifhem, the main thing li dejjem kien għal independent creators, nies weħedhom jagħmlu xi videos għandhom content tajjeb. Imma ovvjament il-kumpaniji qed jinvestu fuq YouTube għax jafu x'jistgħu joħorġu minnha. Imma nies bħal nista' nsemmi PewDiePie li kulħadd jaf li hu, dak beda jibda jagħmel videos kollu tiegħu. Hemm nies li għandhom channel minn għalija T-series, jekk forsi sejjer żball, għandhom crew sħiħ għaddej biex jagħmlu l-videos biex joħorġu fuq YouTube. U fatti T-series spiċċaw seconds most subscribers. Mela, ħanaraw jekk għandekx raġun, naraw l-istorja ta' dan il-YouTuber illi beda mill-kamra tas-sodda u sab ruħu jħabbata ma' kumpanija b'aktar minn 100 miljun follower. Illum se nitkellmu fuq fenomenu soċjali li sar riċenti fuq YouTube. Storja ta' YouTuber li kien kważi laħaq il-mira ta' 100 miljun subscribers. Din il-battalja famuża saret fuq YouTube bejn il-content creator PewDiePie kontra l-korporazzjoni Indjana ta' media T-Series. Din il-battalja bejnietom kienet ibbażata fuq minn minnhom kien se jkun l-ewwel li jkollu 100 miljun subscriber. Dawn huma nies li jsegwuhom fuq YouTube. F'dawn l-aħħar snin, korporazzjonijiet kbar bdew jużaw il-YouTube iktar minn content creators indipendenti. PewDiePie kien se jkun l-ewwel li jilħaq din il-milestone ta' 100 miljun subscriber. Madankollu, T-Series, korporazzjoni kbira bdiet tikber u żżid l-abbonaturi b'rata maġla. Lin-nies bdew jissuspettaw li T-Series setgħu kienu ċaqajqu bis-sistema. Din il-ġlieda saret il-ġlieda klassika tat-tajjeb kontra l-ħażin. Jew kif ngħidu llum, il-YouTube l-underdog kontra l-kumpanija b'saħħitha. Biex jgħinu lil PewDiePie, YouTubers magħrufin bħal MrBeast, Crypto oħrajn ingħaqdu biex jippromovuh. Sar fenomenu soċjali li wassal fil-frażi "Subscribe to PewDiePie" li ġiet segwita b'żewġ kanzunetti magħmula minn PewDiePie stess, jinku lil T-Series. Madankollu, biż-żmien din ix-xeħta soċjali li jissubscribejaw ma' PewDiePie bdiet tonqos.
Din waqfet meta PewDiePie ħabbar permezz ta' video li din il-frażi għandha tiġi rtirata. Madankollu, PewDiePie sar l-ewwel content creator indipendenti li laħaq din il-milestone. Fil-waqt li TCS kienet l-ewwel korporazzjoni. Apart il-popolarità u l-kompetizzjoni fuq YouTube, jidħol ukoll fattur importanti ieħor. Il-flus, il-monetizzazzjoni. YouTube beda jħallas lil content creators lura fl-2009, però f'Malta kellna nistennew ftit mhux ħażin għax kellu jkun propju fl-2019 illi wkoll il-content creators Maltin jibdew b'xi mod jew ieħor jaraw xi ftit tal-flus tal-kontenut kollu illi qegħdin jiġġeneraw fuq YouTube. Biex nitkellmu dwar dan kollu Fabian Borch ma naf l-istudju, kif int? All right. Illa ħaġa grazzi tal-qajtinna l-istadina tagħna, inti kont wieħed minn dawk fuq ta' quddiem biex tiġġieled il-ġlieda biex nippruvaw nikkonvinċu l-YouTube ħalsu l-content creators Maltin. Kif ġara da kollu? Fl-2017 it-tifla tiegħi għamlet li rewx tad-dar, tipo kelli l-Greta Thunberg letteralment fid-dar tiegħi, fej di ridet tagħmel iċ-channel tagħha u tiftaħ iċ-channel u through the channel pratikament tispira biex tagħmel karriera bħala YouTuber. Indunat għax kont qed ngħidha tiftaħ iċ-channel li m'hemmx monetization għax Malta kienet your country was not eligible. Għamlet li protesta u ġelitni Dedi għamel xi ħaġa, u bdejt petizzjoni fuq change.org pratikament biex nibdew nipprogressaw fuq dak il-land. Minn hemm bdiet katina ta' attivitajiet fejn tlabt anke l-endorsement tal-gvern fil-fatt fuqha, il-membri parlamentari kollha anke inkluż bil-Prim Ministru b'kollox, iffirmaw il-petizzjoni tal-lajni anke fi Brussels fil-Parlament Ewropew. U minn hemmhekk bdejna we're starting to achieve salient milestones mal-Google biex propju nibdew ninkludu lil Malta fil-YouTube Partner Program. Imma allura, monetization, kuj konna nippruvaw nispjegaw eżattament x'inhi, kif taħdem is-sistema u x'inhi, da kif titħallas tagħha? Monetization qed ikollok ċertu kriterji fuq iċ-channel tiegħek, primarjament li inti ma tagħmilx breach of copyright. Dik hija l-ewwel waħda. Bad ikollok dak jgħidulu 1000 subscribers, jiġifieri minnhom ikollok 1000 subscribers taċ-channel tiegħek. Inti tapplika. Tapplika li U apparti li jkollok il-1000 subscribers, f'sena qed ikollok dak jgħidulu 4000 watch hours. Issa, kemm nies qed jaraw il-kontenut tiegħek taċ-channel tiegħek jiġifieri fuq bażi ta' sena. Jiġifieri mhux biżżejjed li xi ħadd jidħol jara biċċa mill-video, inti trid ittella ċertu ammont ta' watch hours globali ta' kemm raw mill-kontenut tiegħek. Huma propjament ikejluha fuq 3-minute videos jiġifieri kemm qed jaraw jiġifieri li raw prattikament il-video għal 3 minuti minn tal-inqas u mbagħad jibqgħu mexjin minn hemm. Ovvjament lek għandek videos itwal u nies qed tkomplet tarahom iktar se jtellgħu dak il-watch hours tiegħek. Daniel, il-monetizzazzjoni, inti il-monetization lilek kif enitek? Ifhem. U kellek tadatta l-kontenut tiegħek la darba daħlet jew inkella bqajt tagħmel il-kontent tagħmel. I mean, ifhem, jiena l-kontent tiegħi hemm ħafna paradis ġovih u xi affarijiet ma tistax tagħmlu monetization għas sempliċi fatt li inti ngħidu qed tuża xogħol ta' ħadd ieħor in a way, imma qed tuża video minn x'imkien ieħor, qed titfa' voice over fuq vera tbiddel il-fema tagħha, xi kultant ma jaqax taħt copyright, imma xi kultant ikollok copyright strike ma tista' tagħmel xejn. Imma fil-fatt hemm qed ngħid hekk ħafna mill-videos tiegħi huma monetized milli mhumiex monetized. U allura titħajjar forsi tbiddel xi ftit il-kontenut tiegħek biex tista' tagħmel iktar flus? Ifhem. Not really, għax jiena lija. Mhux se narawk tagħmel beauty videos. Le, għalissa le. Le, biex inkun naf ta' għalek. Imma jiena as such ma rridx nbiddel il-videos għas-sempliċi fatt biex nista' naqra iktar flus fuq channel. Għalija tinħass naqrek, jiena ħanibqa' nagħmel li dejjem għamilt fuq YouTube, issa jekk għandha copyright strike ma tiżax tiġi monetized m'hemmx tagħmel. Ovvjament aħjar jekk ikun monetized, imma if it does, it doesn't. Fabian, mus sensaqsik li mur il-channel favorit tijak fuq YouTube, għax ovvjament naqa biased fis-sitwazzjoni. Għasem li tat-tifla tijak. Imma videos oħra li tħobb tara fuq YouTube, x'inhu dak il-content li tfittex inti?
Jena personalment nħobb ħafna xjenza. Naħdem fl-xjenza u qasam tal-klima u affarijiet hekk. Allura noqgħod nara dak il-videos li għandhom x'jaqsmu pratikament fuq dak il-kontenut. Meta jkun possibbli. U tajli għax il-midja kollha li għamilt, ġifieri mhux kemm daħħalna il-Malta bdejna bil-Google Localization Services, ġifieri pereżempju għandna live traffic feed li qabel ma kienx jeżisti, ġifieri daħal kollox mal-bicċa xogħol pratikament ġibna pakket sħiħ għal Malta, fimt, ġifieri kienet il-midja. Allura, speċi kif taqbad tajt? Hemm ħafna homework għaddej, anka kuntatt dirett mal-Google, ġifieri nkollu nkun għaddej minn ħaġa l-oħra. Ma tantx dak ikollu dak iċ-ċans biex nara ħafna kontenut fuq YouTube jien personali, ġifieri naqgħod għall-missija tinstema' hekk. Daniel, il-guilty pleasure tiegħek fuq YouTube? Guilty pleasure tiegħi fuq YouTube nispiċċa f'nassa fejn nispiċċa nara ħafna compilations ta' jew vines qodma jew as such dawk il-videos li naqalihom ikun hemm xi 30-minute compilation ta' xi vines qodma u nibqa' narhom hours on end daqqa waħda sejja ta' follow it all right. Ħlejt xi 3 sigħat nara dawn l-ustra video. Jiena li affaxxinani f'YouTube illum il-ġurnata anke jekk qed nuża xi biċċa software ix-xogħol u hemm xi ħaġa li ma stax nimmaġina kif tagħmilha. L-ewwel ħaġa li nagħmel hija mmur nifittex tutorial fuq YouTube. Eżatt. Tinsix YouTube huwa the second largest search engine fid-dinja. Followed by Google pratikament. Interessanti ħafna. Sissa tkellimna fuq kif content creators ta' YouTube jistgħu jiġġeneraw il-flus permezz tal-monetization, il-monetizzazzjoni ta' YouTube. Però ejja nifqu nieħdu break qasir u mbagħad kif niġu lura se nkunu qegħdin nisimgħu wkoll dawn li huma il-fake news, li huma aħbarijiet li huma mtellajn ukoll mill-istess studenti tal-MCAST. Qabel ma nieħdu l-break, però grazzi lill-lecturers kollha tal-MCAST li qegħdin ukoll jgħinu l-istudenti fosthom il-Raymond Dellul u lil Jason Muscat għall-għajnuna tagħhom għas-set, kif ukoll numru kbir ta' kumpaniji li bl-għajnuna tagħhom ukoll jista' jsir dan kollu. Grazzi lil Fino għall-Amara, grazzi lil CMYK Advertising għall-kuluri u għall-vinyls li għandna hawnhekk fuq is-set, grazzi l-Lotto Paint International għaż-żaba l-intużat, grazzi l-Logo Graphics għal xi prints li għamlulna, grazzi wkoll il-Wasteserve u Nestle. Aħna nkunu lura minn hawn u ftit tal-ħin ieħor. Nilqawkom għal ġabra tal-aħbarijiet mill-istudios tagħna. YouTube qed jikkompetu mal-istazzjonijiet tat-televiżjoni u kull servizz ta' streaming madwar id-dinja kollha. Il-ġimgħa l-oħra, YouTube introduċew servizz ġdid bi ħlas li jismu YouTube Nitro. Dan is-servizz ġdid tkun tista' tara kull serje ta' televiżjoni jew kull film meta trid int, għal prezz ta' €40 fis-sena biss, mingħajr reklami. Din l-aħbar intlaqtet minn protesti kbar minn bosta stazzjonijiet televiżivi minħabba il-monopolju ta' streaming u diversi xandir. Eluf ta' ħaddiema minn stazzjonijiet minn madwar id-dinja ħarġu biex jipprotestaw fit-toroq fi bliet kapitali bħal Londra, Lussemburgu, Pariġi u anke f'Malta. Intervistajna diversi nies u staqsejnihom jekk jippreferux jaraw it-televiżjoni jew inkella YouTube. Naraw f'dan is-servizz. Xi tħobb tara inti television jew YouTube? It-tnejn li huma ta' YouTube. Television jew YouTube? Jiena YouTube għax television palissa ħadd ma jaraħ ważin naraħ naqar relevanti palissa ta' żminietu. Nippreferi nara l-YouTube. Għax tħobb prefera YouTube? Għax iktar konvenjenti u tista' taraħ meta tridu fuq u ma tistax toqgħod tara stazzjon wieħed biss, fimt? Uffiċjali ta' YouTube ikkummentawna li ma kienx l-intenzjoni s-servizz tagħhom jikkawża problemi. U b'dik l-aħbar ġejna fit-tmiem ta' dan il-bulettin tal-aħbarijiet. Warajna segwi il-logħba li jmiss. Grazzi tal-attenzjoni u l-kumplament tal-ġurnata tajba.
Welcome back, nilqawkom lura għal din l-aħħar parti tal-programm jiena qom bil-wifqa. Daw it-nej bil-qiegħda għadhom, imma għalfejn qegħdin bil-qiegħda għaliex ser nagħmlu the Don't React Challenge. Kull ma tridu tagħmlu huwa tħarsu lejn dal-iskrin li għandna qudiemna hawnhekk u intom ma tridu bl-ebda mod tirreaġixxu għal se taraw. Se taraw affarijiet tad-daqs, se taraw affarijiet tal-biki, se nipprovaw nagħtukom tajja se taraw ħafna u ħafna affarijiet differenti, però xogħolkom hu illi ma tirreaġixxu bl-ebda mod. Ħankun għadin noddu, ħanaraw kemm ħajrna xilkom ma tirreġixxux. Se nkunu għadin naraw l-espressjoni ta' wiċċkom jekk tinbidilx b'xi mod jew ieħor. Għaliex min jitlef għandna x'nagħmlu. Lesti? Lesti. Ħasel għajda l-iskrin, tlaqna. Taf x'inhu ġej? Aha. Teknikament xorta reaction li kienet kont taf, ġifieri. Fabian bis-serjetà qed jieħodha biex tax-xogħol. Mom's gonna kill us. Ratatouille! Oh, what did we make it today? Ma nafx toċ reaction dik li għadek kif għamilt, ġifieri. Dana fuħaw. Hello, young lady. CJ. You wanna play a little game? Mela, Don't React Challenge, jekk qegħdin tarawhom ma jreaġixxux għal dal-videos, dik l-intenzjoni ta' da kollu. Li ma jitqu bl-ebda mod. Kif taħseb li mortu? Jien naħseb mort ħażin ħafna. Tlet kwarti tal-videos kon nafhom, kon nafx ġej. Allura. Fil-fatt ta' point waqafna noddu, għax kienet ovvja li Fabian ser jirbaħ. Mela, hawnhekk fejn tidħol il-problema ta' din l-skutella li għandek quddiemek. Inti jimdej titħabbi. Sabu l-weak spots, istra. Le, issa nafu x'inhu il-kontenut li appella lik, ġifieri qabel ma bdejt iddur daqsxejn mal-lewża fuq xi jogħġbok x'ma jogħġbokx u x'inhu mal-guilty pleasures tiegħek, issa nafu. Mela, tittażel ftit tħellu minn hemmhekk. Ukoll ħattini tiegħek. U issa l-espressjoni issa kollox, ġifieri irridu naraw l-espressjoni. Nista' nereaġixxi għal dan imma. Da ħajkollok tirreaġixxi, m'għandek l-ebda għażla. Mela. Ħanażella. Mela ħajħu di jisimha Toxic Waste, by the way. Lemon. Suppost. Lemon, Suppost lar wieħed. Jiena daw ġili doqtom biex ngħid il-verità. Looking forward ħafna li nara r-reazzjoni tiegħek għal din il-ħelwa partikolari. Issa naraw. All right, list. Toqgħodx tipprova tilaba tal-hero, all right, jien nafx qed ittiehem bħalissa. Wait for it. Għandu għamrek qed ibiddel il-kuluri, jara. Le, jekk mhix dak hu oħra fil-kaqba żid oħra. Le ma laqbad żid oħra dak jagħmel tajjeb. Tab nkun nieħu minnha ma tkun sar, mhux ngħid li mhux qed jaffettwani. Putting on a brave face, putting on Wara dak irid nipprova niġber dik il-ħaġa. Intu qox tinkwieta l-issib cool. Sma sakemm Daniel ikompli għaddej hawnhekk jiekol toqgħodux tinkwitaw. Da qabel ma nara tibdilha fl-espressjoni fuq wiċċu mhux se nġalu jieqaf. Aħna se ngħaddu biex nirringrazzjawkom tal-li naqgħodtu magħna l-programm illum Intminent. Għandna numru ta' ringrazzjamenti x'nagħmlu ħaġa grazzi lil Daniel u lil Fabian talli wkoll kontu magħna hawnhekk. Għandna wkoll xi rigali għalikom, grazzi lill-Aġenda Malta Bookshop, grazzi l-Paparazzi 29 Restaurant, grazzi wkoll il-Candlelicious u lil Twisties. Nixtiequ ningrazzjaw ukoll l-Angelika Xikluna għall-makeup, għalkot ukoll għal
mal-ħwejjeġ tiegħi u nistidnukom biex id-darba li jmiss tkunu terġgħu qegħdin hawnhekk magħna għal edizzjoni oħra ta' Int Min Int. Ciao. Grazzi lil Fino, Assufan, CMYK Advertising, għall-għajnuna fis-set, Nestle, Autopaint International, Logo Graphics, Waste Serve, għall-għajnuna fis-set, Angelika Xikluna, għall-irtok, Alcott, għall-ħwejjeġ ta' Frank, Agenda Bookshop, Paparazzi 29 Restaurant, Candelicious u Twisties għal-rigali tal-mistednin.